Budget li se joħodna fil-livell li jmiss. Dan kien il-messaġġ ewlieni li qasam il-Prim Ministru u l-mexxej tal-Partit Laburista Roberta Bela f'attività politika fiċ-Ċentru Laburista ta' Marsa Xlokk il-ħadd filgħodu fit-tmiem il-ġimgħa li rat il-bidu tagħha bit-tħabbira tal-budget għas-sena d-dieħla. Il-Prim Ministru rimarka kif dawn l-aħħar ġimgħat il-Gvern kompla blaqat ma' entitajiet soċjali biex jiġi ppreżentat budget soċjali b'saħħtu li se jwieżen u jinċentiva u li għal darb'oħra ma jieħu xejn mingħand in-nies li f'parti sew mit-taxxi li huma dovuti. Budget b'saħħtu, budget soċjali, budget illi iwieżen u jinċentiva li ma jieħu xejn mingħand in-nies ħlief il-pejs tat-taxxi. Budget illi jippremja l-bżulija, budget ta' spalla l-anzjani tagħna, budget ta' sostenna l-persuni vulnerabbli, budget li huwa pro-family. Jiġifieri li jżomm min-nukleu tal-familji tagħna bħala priorità ewlenija, budget li se joħodna fil-livell li jmiss pajjiż ta' kwalità. Il-mexxej Laburista semma li dan hu partit li dejjem ħaseb biex ħadd ma jqalura. U għaldaqstant, kif ħabbar il-Ministru għall-Finanzi fid-diskors tal-budget it-tnejn li għadda, il-pensjonanti se jkunu qed jaraw żieda ta' 70 euro fil-ġimgħa. Budget li mill-ġdid wieżen lilkom l-anzjani tagħna bl-10 żieda fil-pensjoni. L-10 żieda fil-pensjonijiet, żieda illi permezz tagħha il-pensjonanti tagħna f'dawn l-aħħar 11-il sena żidnihom b'aktar minn 3,500 euro. Il-Prim Ministru spjega li dan il-Gvern u favur il-familji bil-fatti għax bitnaqqis fl-income tax issa mal-140 miljun euro se jibqgħu fil-but tal-ħaddiema. Erġajna konna gvern pro-family, jiġifieri gvern favur il-familja fejn għat-tieni sena konsekuttiva tajna żieda storika. 250 euro oħra żieda fi Children's Allowance għal kull wild. Jiġifieri dan. Biżna diġà meta għadna fit-tielet budget ta' din il-leġislatura, iż-żieda li konna wedna li se nagħtu fil-manifest fi Children's Allowance, żieda li konna wedna li ħanwettquha fuq medda ta' 5 snin u wettaqnija, anzi diġà superajnija meta għadna fit-tielet budget. Il-Prim Ministru tratta wkoll l-isfidi li pajjiżna għandu fil-qasam ambjentali u infrastrutturali li wkoll qed jiġu indirizzati f'dan il-budget. U sostna li sal-aħħar tas-sena pajjiżna se jkollu aktar spazji miftuħa flimkien ma' strateġija li se tindirizza l-problema ta' traffiku biex titjieb il-kwalità tal-ħajja f'pajjiżna. U bl-istess mod imbagħad nhar it-tnejn komplejna nagħtu priorità lill-ambjent ta' madwarna, tema tant importanti għall poplu tagħna. Ikkommettejna illi sal-aħħar tas-sena se nkunu qed nagħtu lill-pubbliku 40,000 metru kwadru ta' spazji ħodor ġodda u miftuħa 40 tonna ġdida. Il-Prim Ministru saħaq li grazzi għat tkabbir ekonomiku li esperjenza pajjiżna, issa nistgħu nħarsu f'direzzjoni li tenfasizza l-kwalità. Però issa irridu nimxu f'direzzjoni li tenfasizza aktar il-kwalità. Għalhekk pajjiż b'ħajja ta' kwalità, pajjiż b'ambjent ta' kwalità, pajjiż b'turiżmu ta' kwalità, pajjiż b'infrastruttura ta' kwalità, pajjiż b'ħaddiema ta' kwalità u dawn l-ambizzjonijiet ċari li qegħdin u se nkomplu naslu għalihom spjegajnihom b'mod ċar din il-ġimgħa f'Budget Week fejn ippreżentajna pjan tazzjoni b'miżuri l-koll immirati waħda wara waħda lejn l-element ta' kwalità.